L-Università ta' Malta ħabbret li f'Lulju li ġej se jiftħu l-applikazzjonijiet tas-sezzjoni tal-eżamijiet tal-Metzek tal-A-Levels u l-Intermediates li din is-sena se jsiru f'Settembru minflok f'Mejju dan kawża tas-sitwazzjoni li żviluppat kaġuni tal-COVID-19. Il-Bord tal-Metzek iddeċieda li għal din is-sezzjoni speċjali ta' Settembru jistgħu japplikaw ukoll dawk li kienu se jagħmlu l-eżamijiet fit-tieni sezzjoni li s-soltu issir f'Settembru. F'istqarrija ntqal li għal din is-sena mhux se jkun hemm it-tieni sezzjoni iżda kulħadd qiegħed jintalab japplika għall-eżamijiet ta' Settembru. L-Università tgħid li l-kandidati prospettivi se jkunu infurmati tal-waqt. Dan ifisser li għas-sezzjoni ta' riset li se ssir f'Diċembru jistgħu japplikaw biss studenti li jkunu applikaw biex jagħmlu l-eżamijiet tagħhom f'Settembru. L-Università qalet li l-Bord tal-Metzek huwa kommess li jipprovdi l-opportunità l-istudenti li jagħmlu l-eżamijiet biex iġibu l-kwalifiki neċessarji ħalli jkomplu fit-triq għal karrieri li jixtiequ. Għal aktar tarif dwar kif se jsiru dawn l-eżamijiet tal-A-Levels u l-Intermediate, wieħed jista' jidħol fis-sit tal-Università ta' Malta.